Fi żmien li Malta se jkollha f'idejha l-Presidenza tal-Kunsill Ewropew, f'pajjiżna se jkun hawn numru ta' laqat informali tal-Ministri mill-Unjoni Ewropea u maħsub li minn Jannar sa' Ġunju 2017 se jsiru bejn 12 u 15 il-laqa informali. Bil-ħsieb li dawn il-laqat ikunu attrezzati fl-aħjar ambjent possibbli se jsiru numru ta' bidliet fis-sala li sa ftit żmien ilu kienet tintuża bħala Parlament. Min informazzjoni li kiseb One News mis-Segretarjat Parlamentari responsabbli mill-Presidenza tal-Unjoni Ewropea 2017, is-sala tal-Parlament se tkun żarmata u mibdula f'sala kbira tal-konferenzi li se toffri l-faċilitajiet kollha neċessarji bħal mejda kbira li takkomoda Ministri u Kummissarji Ewropej, sistema audioviżwali, faċilitajiet għall-interpreti kif ukoll sala l-konferenzi stampa li ġeneralment jittellaw fit-tmiem ta' kull laqgħa tal-Ministri. L-amara li hemm fis-sala bħas-siġġu tal-Speaker u siġġijiet tal-membri parlamentari u affarijiet oħra se jkunu żarmati bil-galbu. U dan bil-ħsieb li wara li tgħaddi l-Presidenza, il-Parlament jerġa' jintrama kif kien u dan biex ikun parti mill-mużew politiku ppjanat li jsir il quddiem. Però biex issir din il-bidla drastika hemm bżonn permess mill-MEPA u deċiżjoni dwar dan se tittieħed fis-seduta ta' nhar il-Ħamis.